Birkirkara baqgħu għaddejjin mill-forma pożittiva tagħhom bl-11-il rebħa fil-kampjonatu fl-Effejt Trophy meta fil-kwarti finali huma qelbu lill-Rendi bl-iskor ta' 3 b'xejn. Mal-41 minuta Birkirkara rnexxilhom imorru fil-vantaġġ meta mill-corner Vukanaċ għadda lejn Kejna Tart li minn taħt Zoppardi mattar il-ballun għal ġewwa biex fetaħ l-iskor għal Karkarisi. Ma' 56 minuta Birkirkara żidu ieħor meta mill-corner ta' Dimitrov Nikola Vukanaċ xogħla tajjeb u bdaq qata' ras tefa' wara l-goalkeeper għal 2 b'xejn. Ma' 88 minuta Birkirkara għalqu l-logħba meta minn clearance ta' Rendi l-ballun wasal għand Edward Herrera li biġmil ta' xut minn tar fil-kaxxa tefa' wara qatt Zoppardi għal 3 b'xejn. Fid-90 minuta Rendi resqu verament viċini jnaqsu d-distank meta Nakamura rax xut tiegħu ikun imtajjar minn Kassar u minn l-asta f'corner. Riżultat finali Rendi xejn Birkirkara 3 billogħba tkun ikkontrollata mir-referee Emmanuel Grek.